قبلهم على النيل. Inselmulkom dan huwa l-post fej tistgħu tibgħatuna jekk taraw li hemm xi ħaġa u tixtiequna ninvestigawha. Inti l-laħam, kif tħobbu msajjer? Jiena bniedem tal-medium rare. Sejn iktar nħobba rare il-laħam, fejn tidħol il-laħam. Set nisma' ħafna kliem li met joġobni xejn. Da minn fejn qala, minn fejn qala da? Għandu paroli fil-vojt jaħirqek, Għaw ħataħru, Jismani, ħana bqaw għaddejjin, għax nalla ma nagħmilx il-programm miegħu, għax kieku taf xnejdlu, tiċċidduq li. Tidduq intom. Ġbin, aqbad u mor fuq l-istazzjon u fuq il-programm tiegħek hawnhekk xouter u hawnhekk tagħna. Itla' il-barra. Kemm baqbaqni, mhux daqs kemm ibaqqu. Jew il-kelma ħażina. Ibaqqu lil-ħorni tagħna raw naqra. Jiena ħuni! Dejjem impappa u mhux għax pappuni intom is-sewwieqa ja ħasra. Ħanurikom ma xi xilt qajt. Xieħlewux, dan il-van qed igawdi l-veduta. Fuq kaxxa li m'għandekx tipparkja fuqha! Għax jekk hemm speċi ta' kaxxa blinji tista' tipparkjawx. Le! Hello, is it me you're looking for? Irġajna! Bil-karozzi jitbewsu, bid-differenza li issa m'għandhomx kaxxa x'jaqsmu bejniethom. Mela jipparkja qudiem il-karozzi l-oħra u sakkar il-kulħadd ħalli mhux jinbiss impapa imma kulħadd. If it fits, it sits, le? Majjar! U l-award tal-majjalata tal-ġimgħa ma nistax ma ntijiex il-dan. Dan lest li jaqsam l-oċean bil-van biex jagħmel xogħlu u deliver straight to your doorstep ingħid. GTA, konna nużaw iċ-cheats biex naraw il-karozzi jsuqu fuq l-ilma, immissa kellna l-onor li narawha fil-verità. Issa xiraq marċi biex kif. Jiena ħorni u dak li kelli xnurikom din il-ġimgħa. Tinsewx tibatuli l-filmati tal-majjallati li taraw fuq WhatsApp. Oqgħodu attenti u tkunu smajjari! U dak kien ħorni, sinjuri ma nagħmlux iktar majjalati għax qed inbaqgħu wis il-ħorni. Ismaw l-inċidenti m'għadhomx jiġru biss fit-toroq, Anka quddiem il-Parlament kien ħireġ Bernard Grek mill-Parlament, kien hemm ġurnalista l-One Nolan, u mbagħad kellu daqsxejn ta' inċident ma' Nathaniel Attard li jiġi tal-partit u li jħossib il-Partit Nazzjonali. Insomma, naraw ġara eżatt, daħħalna konsulent fuq dan l-inċident. Warden! Fejn mar dak? Sorry, skużawni, sorry, ta' għax ma konċ qed niskarta ta' imma mort nieħu xi ħaġa x'fjakkajt ġejt nagħmel naqa' site visit fuq il-post tal-inċident għax jiena konsulent ta'. X'qed tagħmel quddiem il-Parlament? Inti smajt l-inċident illi ġara? Smajt ħaġa żgħira. Tal-ġurnalist. U jiena ġejt nindagax kif għatlek jiena konsulent jiena tajjeb li qabdu fuq dawn l-affarijiet. Issa ħanibdew nistudjaw il-każ, x'taħseb? Naħseb kieku tersaqsib minn nos forsi naraw x'inhu jiġri għax. Mhux taraħ in-Nolan. Le, xejn. Mela ħanitfalek full screen għax inkella mhux ħaniftehmu, mela ara daqsxejn. Mexxi bil-mod, Rajtu? Daħal ġo fih, rajtu Sander? Issa ta' wara dejjem ikollu? It-tort, għandek raġun, Minn hekk Sander. Rajtu qed jaqlaw minn ġewwa u battu fuq il-mobile 6 punti u 200 euro. Grafi mela, grafi. Grafi sewa wara xi ħsar għandhom tal-wan, għandhom madgar ġemp u meram tajrin kollha għandhom imsek. Ħażin, ħażin. Għandekom smajthom jgħidu li ħajtellgħu it-tribunal ta' Sewwa, l-importanti li ssir ġustizzja. Ġustizzja dejjem fuq kollox. Eżatt. Isma' ħankompli mela. Kompli xbin. Ċaw minn isma' konsulent, jiena l-ewwel jiena għandi l-karti kollha f'posthom u m'għandix 80,000 euro bħal oħrajn ta' jien naqlaħħa Sander u Nikola erħila li għandi bżonn 80,000 euro biex naqlaħħa u Nikola x'nikol ta' aħjar innaqqas naqra kont qed naħseb nagħmel tal-istonku għax qed nikol wis. Ħansellem lek Nolan! U dak kien il-wording grazzi tal-konsulenza tiegħu jaħasra bi ftit flus jagħmel għall-konsulenza. U hemmhekk fejn tistgħu tibgħatulna jekk tiduna ninvestigaw xi ħaġa li qed tħabbatkom xi ħaġa. Narawkom għada ħbieb. Saħħa!